F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita lil Mirej Estelle Camilleri, koordinatur artistiku fi ħdan Teatru Malta. Fil-fatt l-arti u teatru hija passjoni u professjoni komuni għal ħafna membri tal-familja ta' Mirej. Fil-fatt il-maħbub qatt minn si Zepp Camilleri jiġi tziju ta' Mirej. Lil Mirej jekk ma ssibx it-teatru, issiba ħdej Constitutional, iż-żimel tal-galopp tagħha. Kellhom kompetizzjoni il-ġimgħa li għaddiet, Mirej kuntenta bir-riżultat li ġabu, niltaqgħu ma' Mirej minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenienti. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum 13 ta' Diċembru 48 anniversarju minn meta Malta saret Repubblika. Ħafna minnkom gawdew festa pubblika, illum ħafna minnkom baqgħu għaddejjin bil-preparamenti tal-festi tal-miliet u żgur li ħafna minnkom ukoll investew il-ħin biex setgħu jkomplu jixtru ir-rigali għall-eżiż u qrabat tagħhom. Il-mistiedna tiegħi l-lejla l-kulur favorit tagħha huwa l-isfar. Toħlom ħafna kemm meta tkun rieqda, kif ukoll meta tkun imqajma u meta ma tkunx it-teatru, isibha ħdejn iż-żimel tal-galopp tagħha, Constitutional. Nilqa' miegħi lil Mirej Estelle Camilleri. Hello Mirej. Hello. Kollox sew kif Is-sera tat-tajba, jiena tajjeb, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, isma' vera li l-kulur isfar huwa l-favorit tiegħek? Iva, vera. Issa jiena midnaqa riċerka fuq in-nies li jħobbu l-isfar. U normalment in-nies li jħobbu l-isfar huma individwi li jħobbu jikkreaw idea ġodda u jaqsmu ma' ħaddieħor. Taqbel? Naqbel ħafna, insomma li nifsi naqbel ħafna kieku jiena. Mirej, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistraki ma' tradizzjoni ta' prime time. Isem ikun jom? Mirej Estelle Camilleri. Data ta' twelid? 22 ta' wissu 1995. Għalaqt 28? Ħataqlaq 28. Għalaqt 27 Għalaqt 27, ħataqlaq 28, tajtek sena zejda li fl-età li snin zejjed ma nantx inkunu rriduh. Fejn inti mwilda, Mir? Imwilda l-Pjeta. Pjeta? Imma noqgħod ħattart. Toqgħod ħattart. Professjoni? Professjoni bħalissa qiegħda naħdem ma' Teatru Malta, naħdem fit-teatru. L-arti u teatru hija professjoni komuni għal ħafna membri tal-familja tiegħek. Iva, ta' żgur. Jiena ma tantx jafu għadi ħafna nies, imma jiena għandi tiju, kelli tiju, għalli ħafirlu, Zepp Camilleri, u allura l-arti hija parti minn ħajti ila hemmhekk mindu kważi twelid. Hekk kif tiddiskrivih lil Zepp li tant kien maħbub bħala tiju? Għax ħafna nies jafuh bħala Zepp, imma jiena kont nafu bħala Uncle Joe. Allura. Differenza kbira. Fenomenalment. Allura, Uncle Joe għalija dejjem kien ċajtir, dejjem kien iħobb jinstigana biex nikreaw l-arti jekkux impinġu, jekkux nikdbu, jekkux nivvintaw xi teatrin fil-Christmas jew fl-Easter, konna nivvintaw minn kollox miegħu. Kellu ħolma l-familja kollha. Iva. Il-ħolma tiegħu kienet li nsiru truppa bħal circus, noqogħdu nduru flimkien, il-mużiċisti, min jikteb, min jikkrea s-set, min jidderiġi, min ikun attur. U konna nkunu truppa Camilleri għaddejjin induru madwar Malta għodex u l-lin. Mirej, inkun korrett jekk niddeskrivi l-professjoni tiegħek bħala il-persuna, l-individwu li jirnexxielek b'mod loġistiku tfassal u twetta l-idea artistika tal-artist. Ekku, eżatt, etta preċiżament. Basikament jiena xogħli f'Teatru Malta li namministra u b'xi mod l-idea artistika li tkun qiegħda fis-sema
il-kunċett, irrid b'xi mod inniżilha u ssir reali hawnhekk fid-dinja tagħna. Ħadim ħafna produzzjonijiet teatrali, però għal ħafna raġunijiet l-arrinġa mekkanika teqpa f'qalbek għal ħafna raġunijiet. Eżatt, kienet kelli 24 sena, ġifi kont għadni vera żgħira, kont għadni qed nibda dax-xogħol u niftakar Sean Buħaġa kien il-direttur u eleb kollox ta' taħt fuq. B'mod pożittiv. Niftakar parti minna kellna nġibu 4 fridges, bojot, illi bla logos, bla xejn u jiena bażikament domt xar, dumpster diving, nipprova nfittex dawn l-4 fridges għal teatru Malta għal dil-produzzjoni. Loġistikament kienet komplessa dik il-produzzjoni. Komplessa, iva. Kellna libna il-teatru tal-ex-MITP, ħafna nisja fuq, il-VCT, il-Belt, il-libniħ ta' taħt fuq, għamilniħ ġo club isu, tfajna dal-fridges fuq platforms, tfajna nis fin-nofs, literalment ikkrejajna venue clubbing scene ġewwa teatru li Din is-sena Mirej għalikom ta' Teatru Malta kienet sena impenjattiva. Iva. Kelkom ħafna produzzjonijiet differenti. Kellna produzzjonijiet li imorru letteralment minn tema l-oħra. Kellna produzzjoni fuq Tony Drago, kellna Trikki Trakki u koll jisir kull sena, kellna produzzjoni ta' Bertolt Brecht, ta' Makuraċ, kellna l-fidwa tal-bdiwa ta' Surnin u kellna Li interessanti il-produzzjonijiet ta'kom, il-produzzjonijiet ta' Teatru Malta, mhumiex it-teatru konvenzjonali. Naħseb nista' niddeskrivi li kull produzzjoni għal min jiġi jara tkun esperjenza iktar milli sempliċement teatru. Ekku, aħna nħobbu nippruvaw nikrejaw esperjenzi, mhux biss ġast teatru. Minħabba l-fatti li għalina l-esperjenza ta' teatru għandha tibqa' fil-memorja tal-udjenza. Minn mindu inti xtrajt tickets sa kemm toħroġ bil-programm tagħna, sa kemm toħroġ bil-programm tagħna barra mill-venue, għandek tħossok isek mort fuq journey magħna, ħadnik fuq journey magħna, mal-atturi, mal-produzzjoni. So għalina l-esperjenza hija pjuttost importanti. Għajnejja waqgħu mill-ewwel waqt meta ftaħt dan il-programm fuq l-ewwel produzzjoni għas-sena 2023. Ekku. Lupu Naġa. Lupu Naġa, iva. X'nistennew minn ħajġi jara fl-aħħar ta' Jannar? Mela, Lupu Naġa, bħalma naħseb ħafna nies jistgħu jieħdu mit-titlu, huwa dwar il-kwestjoni ta' lil min għandek tafda. Hemm dik il-frażi bl-Ingliż a wolf in sheep's clothing. Għandha x'taqsam ma' dak il-kunċett. Script oriġinali jekk ma sejr żball. Oriġinali miktub minn Simon Spiteri u wkoll ħadd iddereġih ukoll flimkien ma' Du Theatre. Jiġifieri verament onorati li qed naħdmu ma' nies eċċellenti. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Mirej, kull produzzjoni taħdimha bil-qalb. Imma l-Festival Trikki Trakki taħdmu iktar bil-qalb. Iva, da żgur. Għalija waħda mir-raġuni ta' xina verament nħobbu dal-festival huwa teatru krejat mit-tfal għat-tfal. U huwa kunċett li nil-verità iż-żeb kien vera jħaddan f'qalbu li t-tfal jikkrejaw u qed jikkrejaw għalihom infushom. Trikki Trakki huwa festival li għaddej issa ħanitlu għas-6 sena fejn 6 skejjel jiġu mażula madwar Malta u Għawdex, privat, pubbliku u anka tal-Knisja jistgħu japplika. Infatti għadna kemm għażilna l-iskejjel u daqt inħabbruhom. U hemmhekk imorru through a journey basically magħna fejn jitalmu kif iridu jikkrew teatru mis-set design, mill-kostumi. Esperjenza kompluta ta' kif jinħoloq it-teatru. Minn wara l-kwinti sa quddiem fuq il-palk. Meta tibda tara da tfal, Mirej, min jaf kemm tgħid lilek innifsek kemm tixtieq li meta kont tfal inti kien opportunitajiet hekk. Da żgur, verament inħossni
onorata li qed nagħti dik l-opportunità meħe, dik in-naqa ta' tingiżek f'qalbek Tixtieq tħossha. li kienet teżisti. Eżatt. Mirej, meta ma nsibukx it-teatru, insibuk ħdej Constitutional. Iva, wara t-teatru mur għall-istallel jiena, infatti daqt mur issa. Kemm ilu għandek Constitutional? Ma tantx ilu għandi, kull onesta. It's very, very much a recent. Pero qabel konti ġa tirkbu l-Constitutional. Iva, da żgur. Bdejt jiena nirkbu u wara ftit ħassejt u anka naħseb u kol ħassejna li konna f'partnership tajjeb, friendship tajba u li sajtina nieħu dik l-opportunità li ninvesti fih u jinvesti fija. Ħajkonna fuq għal-waqfa żejra ta' reklami, pero kif niġu lura nixtieq li nitkellmu iktar fuq dal-fatt dwar kemm il-żwiemel ħossu u kemm għandhom memorja tajba. U rrid nisma' naqra wkoll kif mortu l-kompetizzjoni li kellkom il-ġimgħa li għaddiet. Ħammorru waqfa żejra ta' reklami pa' hemmhekk. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' dbatija. Flexisec jillubriga l-ġog u bekk jelimina l-uġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal Flexisec għand l-ispiżjar. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Total Tools, super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger, għal prezz ta' 246 euro. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Flexisec jelimina l-uġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Mirej Camilleri, koordinatur artistiku fih dan Teatru Malta. Bdejna nitkellmu dwar il-produzzjonijiet differenti li kellkom Teatru Malta u qabel waqfna r-riklami bdejna nitkellmu dwar iż-żimel tal-galopp tiegħek. Constitutional għandha ħafna kurzitajiet ħankompli nsaqsik minn hawn ftit ieħor. Lilkom li qed tisseguna mid-dar jekk għandkom kelb jew qattus id-dar, infakkarkom li tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna miġjuba lilna grazzi għal Purina Pro Plan. Fejn biex tipparteċipaw, sempliċi ħafna tridu tibatulna ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema il-miliet u dan ir-ritratt tibatu li permezz ta' Facebook jew inkella Instagram bħala messaġġ privatu la darba tipparteċipaw mbagħad ovvjament nawguralkom ir-risqiena u nispera li tkunu intom ir-rebbieħa tisimgħu minn għandna fil-ġranet li ġejjin la darba jgħaddu il-festi tal-miliet. Mirej, bdejna nitkellmu dwar iż-żimel tiegħek, Constitutional, tkellimna wkoll kif kellkom kompetizzjoni l-ġimgħa li għaddiet. Il-minuti ta' qabel tibda kompetizzjoni. X'ikun għaddej minn moħħok? Jiena nħobb nieħu ħafna mit-teatru. Ħajti.
it-teatru. Ma ħafna ħafna mit-teatru fis-sens li bħal meta attur ikun irid jitla' fuq il-palk u jagħmel il-parti tiegħu, il-parti tagħha. Ġeneralment ħafna nies ikollhom bżonn jingħalqu fihom infushom u they zone out and they focus on the role. Jiena nħobb nagħmel l-istess, imma fuq iż-żiemel. Inħobb illi fl-aħħar 5 minuti qabel ma nkun qed ħammur għall-kompetizzjoni biex naqbes, nieħu gost li nieħu l-aħħar 5 minuti miegħi nnifsi indur l-affarijiet kif suppost, nagħmel checklist f'moħħi u nikkalma I zen out. Darba rajt artiklu fuq iż-żwiemel li kien jgħid li vera huma annimali sensittivi jħossu ħafna dak li jkun għaddej minnu s-sit u għandhom memorja inkredibbli. Int li għandek żwiemel temmen taqbel ma da? Iva, naqbel ħankun onesta, għax meta immur l-istallel u nkun qiegħda forsi jkolli xi problemi fuq moħħi jew xi ħaġa hekk, inħoss li qiegħda naqa' f'burta ta' ħażina u jaffettwahom dawn l-affarijiet. I mean, ħafna drabi hemm di riċerka li saħansitra jgħidu illi iż-żiemel jista' jħoss anke dubbina fuq daru. Jiġri sa timmaġina kemm huma sensittivi mhux biss għal affarijiet fiżiċi imma wkoll għal affarijiet ta' enerġija u s-sinerġija ta' bejn ir-rikkieb u z-żiemel. U hija ħasra vera li ovvjament meta nibda nisma' sitwazzjonijiet u kemm huma annimali sensittivi meta tibda tisma' eżempju żwiemel li jitħallew fix-xemx, eċċetera, hemmhekk tibda tirrealizza tibda tirrealizza kemm ikunu tibatu probabbli tibatu u qed iżommu kollox fihom infushom ukoll. Li jkollok żiemel huwa impenn, però għalik huwa l-isbaħħin tal-ġurnata. Iva, ekku għax naqta kollox kompletament u ġast nifoka fuqu u fuqi. I zone out miegħu. Mirjam, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, nawguralek ir-risq għax-xogħol teatrali tiegħek, nawguralek ir-risq għall-kompetizzjonijiet li ġejjin ma' Constitutional u nixtieq li forsi nsibu naqaħin ħanġi niltaqa' miegħu jiena Constitutional. Kif inhu soċjali jekk meta jiltaqa' ma' nies ġodda. Ħafna fessut, ħafna, fessut. Mela niġi niltaqa' miegħu żgur. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla fil-fatt grazzi għall-Kuġina Doro ħanittopjawlek il-pantry tiegħek tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek, toħroġ toma perfetta kif ukoll grazzi għal Benessere Spa għalik għandna numru ta' trattamenti biex tmur Benessere Spa, tmur hemmhekk tirrilassa u toħroġ minn hemmhekk mimlija enerġija u ħafna vibes tajbin. Grazzi għal Yogiti ħanibatuk minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin għax fil-fatt għalik għandna selezzjoni ta' te naturali li ovvjament biex talaq il-ġurnata f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ minn Yogiti u Yogiti tajjeb. Kif ukoll grazzi għal Matalan għandna stocking filler għalik biex żgur tiċċelebra dawn l-istaġun tal-festi bl-aqwa mod u ndaħluk vera fl-atmosfera li qegħdin daqshekk viċin tal-miliet. Grazzi għal Matalan. Grazzi ħafna. Is-sera tat-tajba. Awguri. Telespettaturi tagħkom. Grazzi lil Mirej lilkom, grazzi wkoll tal-li kontu qegħdin miegħi l-lejla ħana mill-appuntament tiegħi magħkom. Għal-għada tinsewx inkunu qegħdin hawnhekk fit-8 u 10 ta' filgħaxija, jien ngħid grazzi lil Żar li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u tinsewx għada nerġgħu nkunu qegħdin hawnhekk b'edizzjoni oħra ta' Prime Time b'aktar mistiedna interessanti. Għada ħajkolli mistieden lil lura fl-2014 rajnieh fir-reality show ta' Maria De Filippi Amici. Settembru li għadda Michele iżżowweġ lil John Malti. Nisimgħu l-istorja kollha ta' Michele għada fit-8:15 hawnhekk fuq Prime Time. Sa dan it-tant nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Grazzi tal-kontu miegħi u saħħa.